Jiena dejjem rajt li l-problema ewlenija tal-MEPA kien l-intħil politiku. Ma kinux kapaċi joħolqu dak il-bilanċ bejn l-awtorità tal-gvern u l-fatt li l-MEPA hija awtorità awtonoma. U għabdan il-mod il-wara 8 snin bħala awditur tal-MEPA, il-Peri Joe Falzon janalizza s-situazzjoni li tinsab fija l-awtorità tal-ambjentu li pjanar. Jinħatru n-nies li l-kwalitajiet ewlenin tagħhom hija li jaqblu ma' partit. U hija ħasra. Issir ħaġa politika. Allora dawn il-lealtà tagħhom lejn ma qiegħda. Lejn ma ħatarhom. Meta fir-realtà l-lealtà tagħhom mhux lejn ma ħatarhom. Hija lejn l-istituzzjoni għandha tkun u lejn liġi. Il-Perit Falzon isemmi każ fejn iċ-chairman tal-MEPA rrid idaħħal il-Ministru biex ir-rapporti tal-awditur ma jaslux għand min ikun għamel l-ilment. Na kienu qed jirreżistu ħafna li r-rapporti tiegħi ngħaddihom il-min jagħmel l-ilment. Jiena ħassejtha ridikola li xi ħadd jagħmel l-ilment u jien ma ngħidlux ir-riżultat ta' dak li l-investigazzjoni tiegħi waslet. Min kien qed jopponi dal-fatt? Iċ-chairman tal-MEPA. Kenna argumenti għalli mera ngħidu l-Ministru jiddeċidiju, qed jiddi speċini qed li jgħid il-Ministru, jien sa nibqa' nagħmel kif qed nagħmel. Qed tgħux il-liġi tgħid ma nieħu istruzzjonijiet minn ħadd u l-ħadd inkludi l-Ministru. Minkejja l-wegħda ta' qabel l-elezzjoni li taħt it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi se tissaħħaħ l-infurzar mill-MEPA, l-eks awditur jgħid illi għadna lura ħafna. L-infurzar li jiddi speċini ngħid għadna lura ħafna biex l-infurzar ikun effettiv. Dik naħseb l-iktar ħaġa l-ikbar problema li fil-preżent quddiem il-MEPA. Għaliex din il-problema tal-infurzar jisaqgħet ma tkun indirizzata kif suppost jew solvuta? Jiena nemmen jekk titibda l-infurzar titibda mill-kbir. Issib xi żvilupp kbir illegali u tieħu azzjoni. Inti mbagħad qed tagħti messaġġ jekk għamlu hekk l-Ittali li kulħadd magħruf x'poter għandu, aħseb wara li se jagħmluli. Ara kulħadd jibża. L-effett tad-deterrent mhux użat fil-infurzar. Joe Falzon jgħid li anke l-wegħda li jkun hemm aktar kontabilità fil-MEPA baqgħet ma seħħitx. Ħareġ permess li ma missux ħareġ. Għax dak m'hemmx rimedju. Wara, ejn naħseb il-persuni responsabbli għandhom ikunu anke personalment responsabbli fl-aħħar mill-aħħar. Sissa din mhix hemmhekk. Sissa mhix qed hemmhekk din. Il-Perit Falzon li tneħħam il-kariga ta' awditur lejliet l-elezzjoni ġenerali li ġejja jgħid li qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali tal-2008 ħarġu permessi mhux bissew. U jekk iktar ma jiżdiedu jeħilsu ma permessi, dak għalġi ta' kulħadd li jsiru bil-aġa ma nara xejn ħażin, li jsiru bil-aġa u ma jsiru sew. Dak huwa l-ħażin jew joħorġu permessi li ma kellhom xi nħarġu. U dan kien hemm eżempji tagħhom kif semmejt fir-rapporti tiegħi jien ta' permessi li ma missomx ħarġu ma ħarġu xorta waħda. Speċjalment barra żoni tal-iżvilupp hekk iktar. L-eks awditur tal-MEPA temm jgħid li fl-esperjenza tiegħu fil-MEPA ma jistax jeskludi li kien hemm min għamel dak li ma kellux jagħmel biex inħareġ permess. U kien hemm numru sew kif qed ta' każi li min issodisfatt bl-ispjegazzjoni li tagħmli. Jiġifieri ma nistax neskludi li kien hemm min għamel dak li ma kellux jagħmel.